Nsellimlek, Ministru. Nissellem lilek u dak kollet jarawna lejna. L-istudenti se jkunu qegħdin jidħlu fl-iskola f'inqas minn xahar b'mod tanġibbli kif se tinżamm id-distanza fl-iskejjel? Aħna għandna pakkett ta' miżuri illi meta tgħoddhom flimkien għandhom il-għan li jnaqsu kemm jista' jkun ir-riskju. Issa aħna rridu nkunu realistiċi kemm billi aħna lin-nies inħeġġuhom jattendu fl-iskola għaliex uliedna irdu jkomplu jistudjaw. L-alternattiva hi illi wieħed joqgħod il-bogħod mill-iskola li mhijiex alternattiva fattibbli. Aħna rridu li t-tfal jidħlu fl-iskola. Rridu nkunu realistiċi wkoll billi aħna naraw illi l-miżuri illi ħriġna llum permezz tad-dokument tal-Awtorità tas-Saħħa Pubblika li nħadem flimkien mal-Ministeru tal-Edukazzjoni jiġi segwit. U jien m'għandix dubju li b'dan il-mod inkunu nistgħu nkomplu bħajjitna u nkomplu bl-edukazzjoni ta' uliedna. Il-protokolli li ħarġu bid-dialogu sħiħ, kelkom dialogu propju anka stqarret il-MUT, l-Union tal-Allima li kien hemm dialogu sħiħ sabiex ħarġu l-protokolli. Tkellimtu wkoll mal-Laqda Dinjija tas-Saħħa biex ħarġu dawn il-protokolli. Finalment, x'inhu l-appell tiegħek issa l dawk il-ġenituri hemm barra li t-tfal tagħhom se jerġgħu jidħlu lura l-iskola sabiex it-tfal issa jkunu jistgħu anke jgawdu minn edukazzjoni f'sigurtà? Ara, aħna tkellimna mal-Laqda Dinjija tas-Saħħa, mal-Ministri tal-Edukazzjoni u mal-Ministri tas-Saħħa tal-Ewropa. U kollha qablu ma kienx hemm pajjiż wieħed li ma qabilx illi l-edukazzjoni għandha tkompli għal ġid ta' uliedna. Però din għandha tkompli billi nieħdu miżuri li naqsu ir-riskju. U jiena nappella li dawk kollha li qed jisimgħuna biex dawn il-miżuri kulħadd jaħdem biex naslu għalihom, hemm pakkett sħiħ ta' miżuri, m'hemmx miżura waħda li jekk issegwiha inti tajt mela orrajt biżżejjed hemm pakkett ta' miżuri li jridu jiġu kemm jista' jkun nersqu lejhom. Allura, meta naraw dawn il-miżuri nistgħu naraw illi l-iskejjel jistgħu jiftħu l-edukazzjoni ta' uliedna tkompli sabiex pajjiżna jkompli miex il-qudiem. U naħseb dan il-messaġġ aħna nkunu nistgħu nkomplu għaddejjin bħajjitna bin-normalità l-ġdida li qegħdin fiha sabiex pajjiżna jkompli jirnexxi. Grazzi ħafna, Ministru, tal-li kont magħna f'dan il-bulettin tal-aħbarijiet.